Fil-Workers Memorial Building kien hemm mumenti ta' emozzjoni meta Tony Zarb temm 16-il sena fit-tmexxija tal-General Workers Union biex minfloku inħatar Joseph Buġejja. F'diskors marbut mat-tema tal-konferenza Kburin bl-modi b'saħħitna għall-futur, kemm Zarb kif ukoll Buġejja tkellmu dwar kif huma kburin li jiffurmaw parti minn din il-Union. Fl-ewwel kummenti tiegħu ma' One News ftit mumenti biss wara l-ħatra tiegħu, Buġejja qal xi tfisser għalih din l-esperjenza ġdida. Emozjonali ħafna, żgur, u nħares b'ħeġġa u b'entużjażmu biex inkomplu naħdmu għal ġid tal-ħaddiema, membri u s-soċjetà Maltija. Meta kellem lid-delegati Buġejja qal li f'Malta hawn madwar 50% tal-impjegati li mhumiex membri f'Union u għalhekk jeħtieġ li dawn ikunu nkoraġġuti jissieħbu. Tony Zarb qal li jinsab onorat li għal dawn l-aħħar 16-il sena mexxa l-General Workers Union u żied li jinsab perswas li Joseph Buġejja li kien spalla ma spalla miegħu għal sena sħiħa għandu l-ingredjenti kollha biex jimla l-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union. Il-mexxejja taż-żewġ partiti ewlenin ukoll selmu lil Zarb u awguraw lil Buġejja fil-kariga l-ġdida tiegħu. Sur Zarb, insellimlek u nifraħlek għax-xogħol illi għamilt fil-kamp trade unionistiku. Nixtieq ovvjament jiena wkoll nawgura mill-ewwel lis-Segretarju Ġenerali l-ġdid tal-General Workers Union illi ser jiġi ikkonfermat dalwaqt lis-Sur Joseph Buġejja. Il-Prim Ministru żied ukoll li Tony Zarb għad fadallu ħafna x'jista' jagħti lill-Union. Il-Tony ngħidlek issa mhux daqshekk imma. Naħseb li l-General Workers Union fadallek ħafna xtatija u naħseb li l-pajjiż ukoll fadallek ħafna u ħafna xtatih u nirringrazzjak tal-ħidma tiegħek. Lil Joseph nawguralek ħafna Joseph. Nawguralek ta' dan il-peace li dieħel għalih flimkien ma' sħabek f'dinja tax-xogħol li qed tinbidel. Iktar tard id-delegati qablu b'mod unanimu li jaħtru lil Tony Zarb bħala Segretarju Onorarju tal-Kunsill Nazzjonali. Zarb der sorpriż b'din l-aħbar li laqaha bidejh miftuħa u qal li lest li jagħti semu fejn meħtieġ.